Cyber Crime tal-Pulizija jela moqfu mill-2003. Qabel dak iż-żmien, ix-xogħol li llum il-ġurnata tagħmlu Cyber Crime Unit fil-verità kien isir minn taqsima oħra fih dan il-korp li kienet issist it-taqsima tal-IT. Madankollu dak iż-żmien inħasset il-ħġieġa li l-korp tal-Pulizija jkollu fih danu sezzjoni speċjalizzata li x-xogħol tagħha li tipprovdi assistenza teknika għall-iskop ta' investigazzjonijiet, mhux biss għall-iskop ta' manteniment tal-infrastruttura, imma li tagħti lill-investigaturi għajnuna teknika li majnuna eventwalment issarraf f'evidenza għall-qorti kriminali. Naħseb li jkun ovvju jekk ngħidu li x-xogħol ta' Cyber Crime Unit minn sena għal sena hija tiżdied. Fil-fatt meta bdiet is-Cyber Crime Unit fl-2003 investigat madwar 50 rapport, jiġifieri medja ta' rapport wieħed.